F'temp li jżjed jixbah dak sajfi milli tal-aħħar jiem, mijiet ta' familji ma naqsux li jieħdu l-okkażjoni biex jiċċelebraw il-kultura u tradizzjonijiet lokali li jagħmlu parti intrinsika mill-festa ta' San Girgor li ġiet iċċelebrata l-4 minn kmieni filgħodu fiż-Żejtun sawra nofsinhar f'Marsa Xlokk. Fiż-Żejtun folla sabiħa ta' nies kienet diġà nġabret biex issegwu l-purċissjoni tradizzjonali ta' San Girgor li bdiet mill-kappella ta' San Klement, għaddiet miħdejn il-Knisja Parrokjali ta' Santa Katarina fejn in-nies daħlu għal mument ta' devozzjoni qabel kompliet lejn il-Knisja Antika iddedikata lil patrun festiv. Dwar iċ-ċelebrazzjonijiet annwali li jsiru 3 ijiem fuq l-Għid, tkellimnieh ma' residenta tal-lokalità taż-Żejtun fejn spjegatilna aktar fid-dettall. Jiġu mill-Knisja ta' San Klement bil-mixi u jidħlu fil-Knisja l-parroċċa. Mbagħad joħorġu u jmorru l-Knisja ta' San Girgor żgħira. Mbagħad in-nies kulħadd jitlaq' ar-rasu Marsa Xlokk. Imbagħad f'Marsa Xlokk iċ-ċelebrazzjoni taqleb f'ton aktar rilassat u divertenti, kif spjegawna bosta minn dawk li bdew igawdu l-attivitajiet waqt li jilaqgħu x-xemx ġurnata li wkoll titqies bħala l-ftuħ għall-istaġun tal-hawn. Issa wasalna fir-raħal ta' Marsa Xlokk fejn se nkunu din nistaqsu n-nies li qegħdin hawnhekk preżenti huma x'jagħmlu fil-festa ta' San Girgor. Niġi waw, l-ewwel induru dawra fuq il-monti, bat noħodha naqas għall-bandli, jew hekk ikun hemm xi rides, bat nintefgħu niklu naqra mbagħad nitilqu. Iktar li niġi jiena ħu plana, allora niġi jew. Issa nintefgħu bil-qedew, nqgħod nisma' laqna. Nduru naqra mbagħad mmorru niklu xi ħaġa u. Dat-sena mhux se nagħmlu, imma s-soltu nagħmlu l-ewwel huma bħallu minn dejjem kull sena niġi. U bqajt niġi. Niġu għaw, nduru, nixtru, imbagħad immorru nieklu, nilagħbu naqa' tombla. Dak kull sena nifhmu bħala familja niġu hawnhekk, nduru dawra. Dejjem ngħaddu hekk. Jew tixtri, tiġi biex tiekol, toħu pjaċiru. Unħobbu niġu, u naraw, ġi kull kan tkun awlana u hekk induru naqra bħala tradizzjoni. Jien nkun qed nistennija dil-ġurnata wara sena ħidma dejjem naħdmu bħallum naraħħa ġurnata nkun qed nistennew li nintaqgħu l-familjari, fimt? Mmur nilagħbu t-tobla u bat wara t-tobla ġieli wara l-eklu u wara l-ikbu d-dajsa. Fost dawk preżenti hawnhekk ukoll kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li qatt jitkellem mal-familja.